ما importa. Mulej iftaħ li xoftija. Il-mulej u fil-qrib ejjew nadurawh. Il-mulej u fil-qrib ejjew nadurawh. Ejja ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Ners u d-dimu bana trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Il-mulej u fil-qrib ejjew nadurawh. Għaxalla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Il-mulej u fil-qrib ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Il-mulej u fil-qrib ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Il-mulej u fil-qrib ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Il-mulej u fil-qrib ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej u fil-qrib ejjew nadurawh. Il-profeti bleħenoli ħabru l-miġġa tal-Messija f'din id-dinja biex jagħtina grazzja fidwa u salvazzjoni. Riesa issa il-jum mistenni u l-ferħ tiegħu jimla qlubna, nitħejjew għal bxara tajba tas-sebħ kbir li se jxandrilna. Għax f'din l-ewwel miġġa tiegħu mhux b'kastig f'idejh ġej Kristu, imma biex il-ġrieħi jfejjaq ħalli jsalva dak li ntilef. Iżda wkoll jeħtieġ li nisru għaliex ma jdumx ma jerġa' jiġi biex li ħbiebu jrod ħlas tajjeb u jiftħilhom bieb is-saltna. Għandna bweda d-dawl ta' dejjem li diġà nilqgħu iżernaq, rajna l-kewba tfeċ fil-għoli biex għas-sema tistedinna. Kristu temm ix-xewqa tagħna li naraw kif int ta' Alla ħatkun dera li titfisser bana ta' tifħira l dejjem. Amen. Amen. Il-mulej li jista' kollox jiġi minn Sion biex jagħti s-salvazzjoni lil poplu tiegħu. Sħiħa qalbi o Alla, ħananni u ninseċanja. Ruħ tiegħi marpa u ċetra, ħanqajjem sbieħ il-jum. Infaħrek mulej fost il-popli, nannilek fost il-ġnus. Għax mola smewiet it-tieba tiegħek sa sħab il-fedeltà tiegħek. Ola l-fuq mismewiet u Alla, uri l-glorja tiegħek fuq l-art kollha. Biex ikunu meħlusa l-eżiż tiegħek, enna bil-leminija tiegħek u ġibna. Tkellem Alla fis-santwarju tiegħu, ferħanni hu b'semi lil Sikem, nagħmel oqsma fil-wiet ta' Sukkot. Tiegħi u Gilad, tiegħi Manesse, Efraim u l-elmu ta' rasi u Ġuda ix-xettru tiegħi. Moab l-enbija fejn nħasel, fuq Edom inqiegħed il-qorq tiegħi, fuq Filistja nifraħ rebbieħ. Min se jwassalni sal-belt bis-swar, min se joħodni sa Edom. Mhux intu Alla li warrabtna, li m'għadekx toħroġ mal-eżerċitu tagħna. Għatina l-għajnuna kontra l-għadu għax-xejn ma tiswa l-għajnuna tal-bniedem. Bl-għajnuna ta' Alla nuru ħilitna u li jisħaq l-edewwa tagħna. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej li jista' kollox jiġi minn Sion biex jagħti s-salvazzjoni lil poplu tiegħu. Minħabba f'Sion ma nedix, sa mal-ġus tagħha ifeċ għal dija. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għaxu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini. Bħala rus imżejjen b'kuruna, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha.
bħalma l-art tnibbet l-imbiet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih. Ek il-mulej jinibbet il-ġustizzja u t-tifħir qudiem kollha kemm huma il-ġnus. Minħabba f'Sion ma nedix, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ. Bħal dija għad feċ il-ġustizzja tagħha, bħal torċa għad taqbad is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek għad jarawa l-ġnus u s-sebħ tiegħek jarawa islaten kollha. Bisem ġdid għad isejħulek, isem li għad jażlu fomm il-mulej. Għad tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej u diadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulek x'aktar il-mitluqa, anqas il-lartek ma jsejħula aktar l-imħarbta. Lilek għad isejħulek għaxqa fija u lill-artek għad jgħidula arusa. Għax laxqa tal-mulej fik u wartek għad titarras. Bħalma arus jitarras xebba, ek jitarsek il-bennej tiegħek. U bħalma l-arus jitaxxaq barustu, ek jitaxxaq bik Alla tiegħek. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Minħabba f'Sion ma nedix, sa mal-ġus tagħha jfeċ bħal dija. L-Ispirtu tal-mulej fuqi bat nwassal li bxara tajba lil-fqajrin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Għanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. La tittamawx fil-gbarat, għax il-bniedem ma jsalvakomx. Malli toħroġ ruħu l-art jerġa' jmur. Jintemmu dakinhar ħsibijietu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, minn għandu it-tama fil-mulej Alla tiegħu. Li jagħmel is-sema l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom. U li jżomm kelmtu għal dejjem, li jagħmel ħaq mill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles il-imjasrin, il-mulej li jiftaħ għajnejn il-omja. Il-mulej li jerfa l-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti. Il-mulej li jħares il-barranin u li jżomm l-iltim u l-armla, imma li l-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-Ispiritu tal-mulej fuqi bat nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Dan jgħid il-mulej minn Ġakob il-prinċep, il-mexxej minn nofskom joħroġ. Jiena nressaq lejja u hu jersaq lejja u tkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. U s-sebħ tiegħu ifeċ fuqek jiddi il-mulej. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Fuqek Ġerusalem jiddi il-mulej. Inqumu bil-wifqa. Dak kollu li l-anġlu qal lil-Marija Verġni seħ tassew. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġi jżuru jifdi il-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kiwiet fl-imoddi, fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idejn l-edewa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli. Għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-loli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Dak kollu li l-anġlu qal il-Marija Verġni seħ tassew. Ħuti eżis, Alla l-missier bat l-ibnu fostna l-bnedmin biex jisalvana. Fiċċa kontana nitolbuh u nejdulu. Uri li l-na mulej it-tiba tijek. Missier ta' kol ħnina, aħna nemnu sħiħ fil-messija tijek li qegħdin inxandru f'fomna. Għamel li ma mwarbux minna l-imġiba u l-emil tagħna. Int battinna lill-libnek għas-salvazzjoni tagħna. Biet kull tbatija mill-gżejjer tagħna u minn fuq wiċċ l-art kollha. Id-dinja kollha mtliet bil-ferħ għal miġja ta' ibnek. Fawwarna dejjem iżjed bil-milja tal-għena. Aħnina tiegħek għamel li ngħixu fit-tieba u r-rażan f'dan iż-żmien. U nistennew it-tamaħinja u d-dera glorjuża ta' Kristu. Jew issa fiskiet resqu talbna il-missierna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem tista' kollox, in sal risqa il-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħolna, nitolbuk li jħenna lina l-verb tiegħek, li oġbu jsir bniedem minn Marija Verġni u jammar fostna Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nofru dil-Quddisa għal Ruħ Eliz Bookings. Ħuti.
ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li riesqa l-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, għamel aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoqilna, nitolbuk li jħenna lina il-verb tiegħek u joġbu jsir bniedem minn Marija Verġni u għammar fostna. Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Malakija, dan jgħid il-mulej Alla, araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li jintom qiegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li jintom tixtiequ. Araw, ġej, jgħid il-mulej tal-eżerċti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu? U minu li se jieqaf meta jidher, għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassila u joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf l-uliet levi u jsaffihom bħad-depp u l-fidda u huma jsiru għal mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lil mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin tal-imgħoddija. Ara, jiena nibgħatilkom il-Elija il-profeta qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom li ma niġix naħbat għall-art u nħallija tinqered. Il-kelma tal-mulej. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollha tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu li ilhom jarraf il-patt tiegħu. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja, alleluja. O Emanuel, Sultan tagħna li tajtna liġi, ejja u salvana mulej Alla tagħna. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Eliżabetta għal ilha iż-żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u l-qraba semmew li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta imbagħad
fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkunċiżjoni lit-tifel rridu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qamet ommu u qalet, le, iżda Ġwanni jkun jismu. Qalula, ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'irid isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk, ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu, il-sienu inħal u beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-Ludija u kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid, mela xagħad ikun dan it-tifel, u tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn. X'tort nistgħu intuhom lil dawk il-qraba u l-ġirien li rridu jsemmu lil Ġwanni lil din it-tarbija żgħira skont kif kienu mdorrijin. Hekk li jżommu t-tradizzjoni ħajja tal-familja tal-isem li jintiret żgur li qalbna jekk issa m'għadix in-norma imma nafu kif tiġi sfolta di tradizzjoni, aħna ngħixuha, konna ngħixuha sa ftit ta' snin ilu. Iżda meta jidħol il-mulej fil-ħajja tagħna, hemm ċertu affarijiet li aħna noħduhom for granted, illi ma jibqgħux daqshekk ovvji. Mhux għax jinbidel il-mulej, imma xi ċirkustanzi tagħna jinbidlu. U hekk ġara meta l-mulej daħħalek fil-ħajja ta' Zakkarija u ta' martu Eliżabetta. Infatti ma kienx għadu importanti illi l-isem ikun bħal tal-missier, imma li dik il-grazzja li rċivew huma tiġi mxandra. Ġwanni kien profeta u ġie magħżul għal din il-missjoni u anki bl-isem tiegħu stess, b'kif ingħata l-isem stess, qiegħed jaqdi din il-missjoni. Għax mhux importanti kif aħna nsejħu lill-Alla jekk sejjaħnielux kif dejjem sejjaħnielu. Imma importanti li nsejħulu, anzi aħjar importanti li nħalluh isejjaħ lilna hu biex imbagħad verament inkunu nistgħu nsejħulu b'aktar mod komplet. Hekk Zakkarija talabhom fuq xi jikteb biex jgħidilhom x'ħajkun jismu. U llum għal dan il-miliet li ġej li żgur mhux ħajkun skont it-tradizzjoni ta' kif ngħixu is-soltu. Żgur li mhux ma nistgħux nagħmlu dawk l-affarijiet li lilna jġibulna n-nostalġija li jaqduna mal-militijiet kollha ta' qabel u hekk jġibu fina dak is-sentiment ta' ħlewwa. Imma forsi rridu mmorru aktar fil-fond. Għaliex? Għax illum il-mulejjed jistaqsina biex intuħ fuq xi jikteb. U ħajjikteb fuq il-qlub tagħna. Ħajjikteb l-isem ta' Ġesu biex permezz tiegħu nkunu nistgħu nissejħu aħna. U permezz ta' dak l-isem aħna nkunu nistgħu nsejħu lilu bħala missier. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejja resqu dawn it-talbit tagħna quddiem il-mulej quddiem missierna li jinsab fis-smewwiet. Mulej jagħtina l-grazzja li dejjem nibqgħu nsejħulek missier permezz ta' ibnek
u qatt ma ninsew kull grazzja li aħna rċevejna minn għandek permezz tiegħu. Nitolbu. Mulej, għamel li nkunu dejjem sinjal ta' dak li sem li ġej mnaqqax f'qalbna bi grazzja tiegħek. Tallina qatt nattuh b'ħafna affarijiet li beduna mill-viżjoni tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju, nitolbu għal morda, nitolbu għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Dan nitolbu lek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li bija nagħtu qima perfetta biex niċċelebraw b'fehma safja it-twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq, niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennietu bl-akbar għoża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal, u qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint, mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem
ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj il-ħobs rad il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsa Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarrex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek
Għatija islimu laqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla u lil Ġesu Kristu li din tqarbina bil-ġisem mad-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek iżda għall-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħidnu bit ta' dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu, il-ġisem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Ġej il-mulej
għamel mullej li nilqew b'qalb safja li qalb ix-xorb li ħadna biex dan id-don li inti tajtna jkun jiswienna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema fil-ħniena tiegħek mulej għatina isliem biex bil-misteri mgħixa fid-dinja nistennew u nittamaw fid-dera glorjuża ta' ibnek il-waħdini fostna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.